importanti ħafna li tkun informata jekk tinqata ma tkunx taf xi toħoss il-poplu, ma tkunx ta' titkellem imbagħad fuq dak li qed iħoss u ovvjament tressa l-kawżi tiegħu. It-tabib George Vella, isem sinonimu maż-żejtun u mal-Partit Laburista. Ilu servi ta' tabib għal 48 sena mill-1964. Barra li huwa tabib tal-familja għamel ħafna snin servi fit-tarz u istituzzjonijiet oħra u l-lekċerja l-Università ta' Malta fis-snin 70. Kien ukoll konsulent tal-Malta u d-Dipartiment tal-Avjazzjoni Ċivili bejn l-1967 u l-1990 wara li speċjalizza fl-Aviation Medicine. George Vella kien elett tal-ewwel darba fil-Parlament fl-1978 u baqa' deputat sal-1987. Dik kienet l-unika elezzjoni li fiha ma kienx elett. Kien elett mill-ġdid fl-elezzjoni ta' Frar tal-1992 u baqa' jkun elett f'kull elezzjoni minn dakinhar il-hawn. 48 sena tabib, tletin minnhom membru parlamentari, għażilt żewġ professjonijiet li jagħtu servizzi lin-nies. L-ewwel waħda tkun għażilt inti missier tabib. Però mbagħad issir tidħol fil-politika iċ-ċirkostanzi jdaħluk fil-Kastija żgur kienek. Jikkumplementaw ħafna xulxin. Ġifieri meta inti qiegħed tkun tatman nies fil-professjoni u tkun qiegħed fil-politika mbagħad għandek litteralment il-polz tan-nies f'idek, fis-sens li in-nies ma jiġux biss biex jgħidu lek żaqqitu ġani jew għandi jew ġef sidri jew whatever. Ħajfa qalbhom miegħek, ħajtkellmu miegħek, se jgħidlek x'din iħossu l-problemi tal-familja, ġifieri inti qatt b'inti maqtuħ min-nies u kontinwament qiegħed tisma' xejn jiżviluppa kif qed iħossuhom demand in the street speċi. Ovvjament ikollok familji ta' kategoriji differenti, però xorta tkun taf x'inhu għadha jkollok cross section għaddi hemmhekk il-ħin kollu. U importanti ħafna li tkun informata jekk tinqata' ma tkunx taf xi toħoss il-poplu, ma tkunx ta' titkellem imbagħad fuq dak li qed iħoss u ovvjament tressa l-kawżi tiegħu. Mirjam, f'dawn iż-żminijiet kollha, it-tabib Vella nbidel? Le, ta' ma nistax ngħid li nbidel. Ovvjament x'aħna hu kbirna imma turajna flimkien. Jiena nista' ngħid illi kont għadni tifla meta bdejt noħroġ ma' George. Kien diġà tabib. L-ħajja kienet minn-dejjem ġifieri ma kienx faċli għaliex meta l-ħajja ta' tabib ibsa. U mbagħad il-mod kif kien jaħdem George u għadu jaħdem ħinijiet twal, ma kienx faċli għalija, però ikollok tadatta u mbagħad bdej ġejjin it-tfal u bdejt inrabbi l-familja, tliet it-tfal f'erba' snin. Ġifieri kont għadni tifla jiena bdejt inrabbi. Inti jgħidu li inti l-aqwa campaign manager ta' George, speċjalment fiż-żejtun. Hu l-fama u mur orqod jgħidu, ix-xogħol jagħmlu minn ġar klinik. Jiena ngħin. Inti tgħin ħafna. Jiena ngħin, fejn nista' ngħin iva. U t-tfal ukoll, għax illum it-tfal kibru u t-tfal qed ingħaqad qatid. U għandna il-ħbieb tal-familja illi baqgħu dejjem hawn. 30 sena fil-politika dej kienu hawn fil-bidu, għadhom hawn u nispera li jibqgħu magħna. George, kellek iċ-ċans li ssir il-mexxej tal-partit fuq proposta ta' Carmenu Mifsud Bonici. Iżda ma ċċettajtx, tħoss li ħallejt il-marka tiegħek politika fuq il-partit? Ħallejtx marka jew le, dak qed iddiċidi l-istorja u jiddiċidu l-partit. Dak kien avveniment tal 1992. Orma qegħdin nitkellmu llum kemm 20 sen ilu. Minn hemmhekk ovvjament imbagħad kont deputat mexxej tlimt ħafna ma' Dr. Alfred Sant li tallimt ħafna minn għandu. Inħoss li tajt kontribut fis-sens li dak li rid ngħid u li rid nagħmel dejjem għamiltu u pruvajt wasalt dak li ħassir li kelli wassal. Però mbagħad naħseb li l-iktar dan ngħidu mhux biftaħira, ma naħseb l-iktar ħaġa li mbagħad inħossu sfazzjoni mill-ġurnata illi dak li ma stajtx xogħol li m'għamilx jien ċirkostanzi ta' Carmenu Mifsud Bonici xi darba wieħed jidħol iktar fid-dettall u jara li l-istorja kienet differenti. Illum inħoss li Joseph Muscat
etnara dak li jien xtaqt nagħmel jien kieku kelli kont jien mixej tal-partit. Tajli x'inhi din? Jiena meta mbagħad kont mixej deputat mixej tal-partit u rajt tlaffek kif bdew iżviluppaw kif kulħadd jaf dak li ġara wara 1998 u eventwalment minn hemmhekk, kont diġà qed kun hemm xi ħadd li mixi l-partit jkun differenti, li jkun iktar modern, li jkun għadu żgħir, li jkun iktar liberali, li jkollu iktar esperjenza wiesa tal-politika Ewropea. U kif jaf kulħadd, għajnejaw fuq Joseph, u llum il-ġurnata meta narah jiffunzjona kif qed jiffunzjona, kif qed jaħdem, inħoss ċertu soddisfazzjoni għad isma' l-inqas jiena mmut ma żgur li għandu karriera imma ta' mexxej li ħajat spinta ġdida l-partit u jekk ma binisibni l-ħajja naf żgur li ħankun kuntent narah jagħmel dak li jien kont noħlom il-Partit Laburista kellu jagħmel wara żmien twil li għaddejna minn trabil minnu, minn inkwiet, minn kustjonijiet li ma kienx ħaqna ngħaddu minnhom, imma li sfortunatament l-istorja għaddietna minnhom. Inti x'taħseb minnha? Kien żmien ibes, aħna ridni assolutament jiena u t-tfal, it-tfal dak iż-żmien kienu diġà bdew jikbru, kollha bdew jimmaturaw. Konna deċidejna, konna poġġejna bil-qiegħda u deċidejna li aħna ħanibbakkjaw all the way. Ħadnija bi kbira meta ddeċida li mhux se jaċċetta għal-leader, jiġifieri aħna konna lesti li nibbakkjaw. Ma kienx ħażla faċli. Ma kienx ħażla faċli u ħanitkellmu kollox. Għaddejna minn żmien ikrah dak iż-żmien għaliex waqt di l-kampanja kbira li kienet għaddejja. Mitħija b'kar accident il-Libja u taf inti tħarbat b'xi mod. Jiġifieri kien kollox ma kollox. U naħseb li dak kien wieħed mill-affarijiet li ġiel il-Ġorġ ma jaċċettax ukoll. Kollox ma kollox, ukoll hemm ħafna fatturi li ma tistax tgħidhom hekk ġiex minuti tidħol fid-dettall. Trid tkun qed tgħixu dak iż-żmien biex inti tkun taf minn xi il-familja kollha kienet għaddejja. Rridu speċini ngħid ukoll li f'dak il-żmien kont diġà qed xi ftit ipprevedejt minn xi se jgħaddi l-partit f'dak li għadda minn 1998 mbagħad. U ż-żmien għad kemm kont qed nara l-affarijiet sew u kemm ħadd deċiżjonijiet għall-inqas opinjoni tiegħek kienu għaqlin issa x'kien jiġri kieku u kiser siegħu jgħidu. George, biex nagħmel referenza li bdejt tgħid qabel int kont wieħed minn dawk li endorsjajt lil Joseph Muscat qabel ma sar il-mexxej tal-partit. U kont diġà qed nipprevedi li jekk li fetħaj morru għall-għar kif kienu sejrin fis-sens li ndi l-fol elezzjoni ħaġa wara se jkun hemm awtomatikament f'demokrazija bżonn ta' bdila fil-mexxej. U tibda tgħid imma min ħajħu over partit bħal dan li għandu bżonn rinaxximent biex ngħidlek biex iqum. U tibda tagħmel il-kalkoli tiegħek bil-mod kif naf jien u derli li kien l-iktar bidel mis-għad naħseb fih. U nifsekara proċajtu, kont mort kellimtu darba l-offiċċju tiegħu, meta kien diġà membru parlamentari Ewropew, kont diġà naf mill-ħbieb li kelli fil-Parlament Ewropew, biex inkont osservatur hemmhekk, kont diġà naf x'edin jgħidu fuqu, kemm qed jagħmel suċċess u ħaġa oħra, u eventwalment meta kellimtu nifsekara darba saraħ Marnar dan għaliex inti tajt, imma anyway mbagħad bew diskussjonijiet kien hemm ovvjament ħafna oħra qegħdin jinbuttawh. Kif għad kien mbaddena nitkelmu xie fisser, kif se kien nipat fuq il-familja u ħagħa għara, u bada ċempil li għalli d-deċidejt ħad għost immens, ovvijament. U minn emmek un bat laqna bil-kampanja konna kważi kun darta sebt immorru fil-ġaw. Jena, il-pieċir tijaj kien għan nitkellem ċar. Meta kien ġi li sjedu li jisma, da minnu, da ma nafuq xaħna ta. Imma la għettajd li n-ninti għan nifutawlu. U dik kien ċaħġi li kon nħu ħafna pieċir bija, fil-sens li għet qed nerfa' responsabilità li qed jabbu li n-nies il-partitarji tagħna delegati li sallum għadhom jgħiduli, speċi jiena ma konċent ma konċ nivvota li jeħtaġ, jiġifieri llum għandna Joseph Muscat kif nafuq.